ċiklist ta' 67 sena miż-Żejtun tilef ħajtu traġikament wara l-ħamis filgħodu intlaqat minn vettura fi triq Villa Bate f'Marsa Skala. Mill-ewwel stħarriġ għall-pulizija riżulta li l-aċċident seħħ wara impatt bejn van li kienet jinstaq minn raġel ta' 38 sena mill-Kosta tal-Lavorju u residenti l-Marsa, karozza li kienet tinstaq minn Taljan ta' 43 sena u ċiklist ta' 67 sena residenti ż-Żejtun. Fil-karozza kien hemm ukoll Taljana ta' 38 sena li ttieħdet l-isptar Mater Dei permezz ta' ambulanza fejn aktar tard ġiet iċċertifikata bi ġrieħi ħfief. Fuq il-post b'mod immedjat issejjaħ tim mediku u ambulanza biex jassistu liċ-ċiklist, iżda sfortunatament dan ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. Fuq il-post tal-aċċident assistew ukoll numru ta' uffiċjali mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, uffiċjali mill-Kort tal-Pulizija u uffiċjali ta' Transport Malta. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta mill-Maġistrat Filip Garja Farrugia filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.